Iswar wisajn li jdawru l-Belt Valletta joffru lok fejn setgħu jitwaqfu ġonna u spazji wisajn għal kull min ikun irid ifittex post tal-kwiet u rilassament. Wieħed minn dawn l-inħawi huwa fuq iswar magħrufa bħala is-Sur ta' San Ġwan u s-Sur ta' San Mikiel. Illum il-ġurnata hawnhekk għandna l-ġnien magħruf bħala Hastings. Ir-raġuni wara dan l-isem hija li f'parti ċentrali ta' dan il-ġnien, eżattament fuq is-Sur ta' San Ġwan, hemm mafkar imdaqqas għal dan il-Gvernatur Ingliż. Il-mafkar huwa wieħed interessanti u anki impressjonanti. Dan il-mafkar qiegħed fuq il-post fejn kien ġie midfun l-istess gvernatur, il-Markiż Hastings, li miet fis-sena 1826. Oriġinarjament il-qabar tiegħu kien wieħed sempliċi, sempliċiment toqba fl-art u irħama fuq il-post fejn indifen. Jingħad li diversi Maltin kienu jpoġġu fjuri fuq il-qabar tiegħu kull darba li kienu jidħlu l-Belt Valletta. U dan minħabba li kellhom rispett kbir lejn dan il-Gvernatur Ingliż. Ftit aktar tard ħbieb u kollegi li ħadmu mal-istess Markiż Hastings, bħala turija ta' rispett lejn dan il-bniedem li kien dejjem offra l-għajnuna tiegħu lil min kien batut, ħasbu biex jagħmlu mafkar aktar denju għal din il-persuna. Il-mafkar kien iddisinjat minn artist Ingliż Woodford li suġġerixxa li jkun hemm mafkar denju għal dan il-personaġġ, iżda fl-istess ħin mibni fuq l-istil neogotiku, stil artistiku li kien ferm popolari f'dak iż-żmien. Il-mafkar huwa impressjonanti, naraw struttura li tixbaħ tempju Grek u fin-nofs hemm il-figura tal-Gvernatur Hastings bil-qiegħda fuq sodda. Il-mafkar jinsab impoġġi fuq pedestal u jinsab imdawwar b'8 pilastri. Dawn qed iżommu s-saqaf li huwa f'forma ta' tempju Grek. Fin-nofs hemm imbagħad il-figura tal-Gvernatur li jinsab muri mitluq fuq sodda stil tal-perjodu klassiku. Il-Gvernatur il-Markiż ta' Hastings kien ingħata l-pożizzjoni ta' Gvernatur għal Malta fis-sena 1824. Iż-żmien tiegħu f'Malta bħala Gvernatur kien ġie wara l-Gvernatur Maitland li kien xi ftit jew wisq strett ħafna u mhux dejjem kien maħbub. Iżda l-Gvernatur Hastings kien spiċċa biex wera li hu kien hemm biex joffri l-għajnuna tiegħu lil dawk kollha li kienu jinsabu fil-bżonn. Minħabba l-bżonn li jkun hemm aktar xogħol, kien għadda diversi liġijiet biex ikattar il-ħidma tan-negozju bejn Malta u l-pajjiżi tal-madwar. Barra minn hekk, waqqaf ukoll lok fejn Maltin setgħu jingħataw tarif u taħriġ dwar diversi xogħlijiet biex dawn jippruvaw itejbu il-pożizzjoni soċjali tagħhom. Il-Gvernatur il-Markiż ta' Hastings kellu karriera brillanti għas-servizz tal-Imperu Ingliż u kien wera ruħu bħala uffiċjal denju tal-pożizzjoni li ngħatatlu. Għalkemm dam ftit bħala Gvernatur ta' Malta, huwa kien ħalla impressjoni tajba. Il-Gvernatur Hastings kien miet fil-Bajja ta' Napli waqt li kien fuq bastiment tal-flotta Ingliża. Skont ix-xewqa tiegħu, idu l-leminija kellha tinqata' u tkun preservata biex tindifen mal-mara tiegħu. Il-mafkar kien ġarrab xi ħsarat fit-Tieni Gwerra Dinjija, iżda llum għadu juri eżempju funerarju tal-perjodu Ingliż tal-ewwel nofs tas-seklu 19.